Wara nuqqas ta' 3 snin il-Birgu Fest se terġa' tagħti l-ħajja lit-toroq tal-Birgu, attività li hija magħrufa għall-atmosfera li joħolqu x-xemat li jdawlu l-lokalità tal-Birgu waqt din l-attività. Is-Sindku tal-Birgu John Boxall qal li għal din is-sena din l-attività se jkollha attrazzjonijiet differenti. Barra minn hekk huwa qal li s'issa hemm ippjanat li se jintużaw madwar 30,000 xema għalkemm dawn mistennija jiżdiedu. Il-ġirbin żgur huma kburin din l-attività li turi l-istorja u l-kultura ta' din il-lokalità kif fisser is-Sindku tal-Birgu f'kummenti li tagħna. Se jkun hemm il-mużewijiet kollha miftuħin bl-għajnuna ta' Heritage Malta, għandek il-Mużew Marittimu, l-Palazz tal-Inġiżitur u il-Forti Sant'Angelo u se jkollok bosta attivitajiet bands madwar partijiet mill-Birgu. Il-qofol se jkun il-pjazza u se jkollok bejjija l-attivitajiet se tkunu fokati wkoll l-laqdiet tal-Birgu fejn se jikkoperaw u din okkażjoni se tkun ħanejtek li apparti li se jżejnu it-toroq anki bl-affarijiet tal-festi tagħhom tajjeb bil-pavaljuni u l-bandalori. Ġifieri se jkun hawn anki xogħlijiet ta' tradizzjoni. Din l-attività bdiet 17-il sena ilu u hija attività li tesponi tradizzjonijiet tal-Birgu. Barra minn hekk huwa qal li waqt din l-attività il-mużewijiet kollha se jkunu miftuħin għall pubbliku kif ukoll se jkun hemm diversi produzzjonijiet fil-knejjes. Il-Birgu Fest se jiftaħ il-ġimgħa fil-għaxija bil-qofol jintlaħaq nhar is-Sibt.